Illum għandna l-isfar, yellow webtail. Dan huwa l-unika asfur li jismu bil-Malti huwa sempliċement kulur, isfar, jew sofor meta jkun hemm ħafna. Dan bir-raġun għax il-kulur sfar jgħid li jkollu r-raġel insibuh biss f'asfur ieħor f'Malta, it-tajra safra. Il-mara wkoll tkun safranija, però l-isfar tagħha jkun mitfi. L-isfar huwa asfur fil-familja tat-tizka, wagtails. It-sakak abjad forsi aħna aktar familjari miegħu għax naraw fl-irħula tagħna fix-xitwa. L-isfar ikun aktar fil-kampanja u jippreferi postijiet fejn hemm ilma, però narawhom ħafna fl-eriqi maħruta wkoll, speċjalment fejn ikun intefa' xi demel, għax ikun hemm ħafna insetti xi naqru. Jissejħu wagtails għax għandhom dembon twil li l-ħin kollu jbandluh il fuq u l-isfel. L-isfar huwa speċi interessanti għax nistgħu naraw ħafna varjazzjonijiet fl-istess speċi. Dan għaliex insibu ħafna sottospeċi ġejjin minn reġuni differenti fil-kontinent tagħna stess. L-iktar komuni huwa dan, bil-Latin jissejjaħ flava, rasu fil-blu, faxxa abjad fuq għajnejh. Dan insibuh fiċ-ċentru tal-Ewropa. Mbagħad hemm dan, feldek bil-Latin, rasu sewda li nsibuh ibejjed l-iktar fil-vant tal-Ewropa. L-għajta tiegħu tkun aktar ħarxa u hawn nisejjaħlu obrox. Hemm ukoll dan, Cinerea capilla bil-Latin, għax għandu rasu kulur irmiedi u għanqu abjad. Dan ibejjed l-aktar fl-Italja. Hemm l-inqas 8 sottospeċi kollha b'rashom differenti. Mbagħad fejn jiltaqgħu jiffurmaw dawk li jsejħu hybrids, bawla. Allura aktar naraw varjazzjonijiet. Aħna għandna x-xorti li huma jpassu kemm fir-rebbija u fil-ħarifa nistgħu ninsertaw ħafna minnhom f'post wieħed. Qabel mbagħad jinfirxu fl-Ewropa.